Il-passiġġieri li għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta f'Ġunju li għadda laħqu l-84% ta' dawk fl-2019 li hija meqjusa l-aqwa sena għat-turiżmu f'pajjiżna. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li fiha ntqal li f'Ġunju mill-istess ajruport għaddew aktar minn 603,000 passiġġier. B'hekk Ġunju kien l-aktar xahar movimentat tal-mitjar Malti sa minn Ottubru tal-2019. L-istqarrija tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta komplit tinnota li dan ir-riżultat inkiseb flimkien ma' rkupru ta' aktar minn 80% fil-movimenti tal-ajruplani u rkupru ta' aktar minn 82% fin-numru ta' postijiet disponibbli fuq it-titjiriet. Fil-fatt tax-xahar ta' Ġunju ta' din is-sena żdied b'1.4% n-numru ta' passiġġieri mobbija meta mqabbel ma' Ġunju tal-2019 biex bekk intlaħaq livell ta' aktar minn 85%. Intant l-aktar suq popolari għat-traffiku li għadda mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta f'Ġunju baqgħet l-Italja e kif is-sem ta' dan il-pajjiż saħansitra kiber ftit fuq Mejju tal-2022. Ir-Renju Unit, Franza u l-Ġermanja wkoll żammew posthom mix-xahar ta' qabel. Min-naħa l-oħra, kif is-suq Pollak niżel fis-6 post, Spanja telet fil-5 post wara nuqqas ta' 7 xhur mill-lista tal-aqwa 5 tiswieq tal-ajruport. F'Ġunju l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqgħu wkoll l-ewwel titjira tal-linja tal-ajru Vueling minn Bilbao fit-Tramuntana ta' Spanja biex bekk id-destinazzjonijiet fi Spanja li jistgħu jintlaħqu permezz ta' titjira diretta minn Malta telgħu għal 5. L-istqarrija temmet tinnota li t-traffiku sa nofs is-sena fl-2022 kien ilaħħaq kważi t-traffiku kollu għas-sena 2021. Fil-fatt hekk kif fl-2021 mill-Ajruport Malti għaddew 2.5 miljun passiġġier bejn Jannar u Ġunju tal-2022, il-passiġġieri li għaddew mill-ajruport laħqu ma' 2 miljun u 300,000 passiġġier.